tissok ta' tfittxija għal Filip Grimo ta' 40 sena u għal Eli Xomoni tfajl ta' 14 sena iż-żewġ Franċiżi li għadu ma nstabux. Issa li għaddew ħames mill-lejbin tagħhom it-tama li jinstabu ħajjin kul mat tmur tape Dana kif nifmu il l-forzi armati mhux biss ġabru mill-baħar ħames life jackets iżdaw kol tellet l-art id-dajsa ta' 4 metri li fuqha kienu il-ħames Franċiżi. Evidenti l-ħsarat gbar fuqa, id-dajsa t-tellet fil-port tal-imġarawdex u wara it-tieħdet għal-aktar stħarriċ fil-garax tal-pulutsija fil-munxar. Il-ħames franċizi Filip Grimota 40 sena u l-maratiju Mary Gal Kabul Grimota 38 sena, Sandrin Godeta 35 sena, Elias Xumuni ta' 48 sena u ibnu Elli ta' 14 sena, kienu fuq l-ustuż blisem El Pirata għal-btala ta' 12 il-jum fil-Mediterran. Il-jotuwa ta' Elias Xumuni il-li minant l skipper Juan Carlos Montes. Il-persuna il-li marret l-assa -raba tal rabat ta' jirrapporta jirraporta lejbin tal-ħamis franċizi wara il-li Elias stidnu sabiex jinaqat maħum f'din il-ptala. il btala il fil-Mediterrane bdiet is sibt il-li għadda fil-Tunazija. Lada l-ħat il ħames franċizi fl-imkien ma' Montes talaw lejn Malta u ankraw il-barra mid dwejra Il-ħad 5 ta' Mejju of sinar il-ħames Franċiżi b'dajsa żejra ta' 4 metri li kienet marbuta mal l-istess marru fil-bajja ta' Xlendi sabiex jiklu ġew wieħed mir Il-ħames Franċiżi telqom mil restorant għal ħabta ta' nofs il-lejl, iżda minkejja il-baħar mqallab u ma' xorta telgħu fuq dajsa bil-ħsieb illi jirritornaw lejn l-elpirata, iżda huma qatt ma waslu lura dwejra. Juan Carlos Montes rapporta li l-Pulizija Blejbin tagħhom it-tnejn fl-4 nofs ta' wara nofs da wara li kienu stess illi mar jagħmel tfittxijiet għalihom. L-ewwel żviluppi f'din it-traċedja seħħew it-tlieta għal ħabta tal-5 neqsin ta' wara of Madwar 40 sija wara lejbin tagħhom il-forzi armati sabu il katavri ta' Mary Gal Kabul Grimo u ta' Sandrin Gode. Daw instabu il-barra mill-bajja ta' fom mirriħ fil-limiti tal-imġar Malta. 12 il sija wara jintlamaħ it-tielet katavru, ben kemuna u ċirkowa jinstab il-katavru ta' Eljas Xomoni. It-tfittxijiet issa għedin ikomplu għal-raġel u t-fajl.